Ed in live studio, in studio Weta, Juan Egina, Carl Stanio Navarra o a Wekib da Piazza. Sinju, neżemilkom, għakom għal-programmi ħormi sensi la piazza l-lum l-erba l-erba taċ ta' ġunju. Kif tajtu tisimma uftit għal-ħinilu, il-Prim-Ministru għadu kif temmi diskors tiegħu fil-Parlament Ewropew fi Strasburg, fejn hemmhekk iddefenda lill-pajjiżna għal-dibattitu li se nitkellmu dwar u iktar quddiem fil-programm tagħna illi kien imxewwex u mibdi kollu min-naħa tal-Partit Nazzjonalista u kien dibattitu li kien suppost se jsir qabel l-elezzjoni. Għaliex il-Partit Nazzjonalista għamel minn kollox biex ifixkel mhux biss lill-Gvern iżdajl biex iħammeġ pajjiż l-isem pajizna. Pero bil-mod il-mod, nitkellmu dwar il-situazzjoni fih dan il-Partit Nazzjonalista biex nibdew naddu mbagħad għad-dibattitu fi Strasburg. Il-bieraħ kien hemm l-ex Prim Ministru Lawrence Gonzi li ħareġ għad-difiża ta' Simon Busuttil. Nistgħu nisimgħu l-ewwel silta li nistgħu nisimgħu ta' Lawrence Gonzi fuq il-radju RTK, ir-radju tal-Knisja l-bieraħ fil-għaxija. Forsi d-direttur jista' jibgħatilna l-awdjo ta' dan ta' din l-intervista li saritlu fuq l-RTK. Illum inħares dejjem il-Partit Nazzjonalista llum. Naralu uċuħ ġodda, naralu enerġija ġdida, naralu nis li qed jagħtu l-kontribut tagħhom u naralu wkoll nis li taw il-kontribut fil-passat, li kienu eċċellenti fil-passat u li xorta qatt għandhom rwol importanti fil-partit. Iċ-challenge l-kbir fl-opinjoni tiegħi tal-Partit Nazzjonalista u tal-kap tiegħu. Illi jiena nittama jibqa' Simon Busuttil. Nittama jibqa' dan Lawrence Gonzi. Mill-ewwel inwieġeb il-mistoqsija tajjeb. U le ħanna ħanwieġeb. Le le jiena wieħed minn dawk li nemmen li Simon kellu daw l-ewwel erba' snin il-momentum kienet jikber ma' kull xahar li kienet jiġri u mbagħad ġiet elezzjoni bikrija li ġabet ir-riżultat li ġabet. Ma naħsibx illi b'dak ir-riżultat ifisser li awtomatikament Simon għandu jirriżenja minn mal-partit. Jien nifhem illi joffri l-riżenja tiegħu imissa nittama li l-partit jagħti tweġiba għal dik ir-riżenja. Mela, dak kien Lawrence Gonzi. Il-bieraħ tkellem iżda Simon Busuttil fis-Sannat Għawdex fejn kellem l-attivisti Għawċin. Ħan nisimgħuh. Irrid innaqla l-kappell tiegħi insellem lil dawk kollha li ħadmu f'dan l-erba' snin fl-oppożizzjoni, jiena nsellimlu lil Simon Busuttil li għamel biċċa xogħol straordinarja, illi f'erba' snin irnexxielu jitfa ġol partit spirtu illi fil-mument kruċjali ta' elezzjoni li ġiet bikrija, ġiet kmieni, irnexxielu għajjem element ta' enerġija mhux biss fil-Partit Nazzjonalista, ma jiena ngħid li nħass madwar il-pajjiż. Ma kellux ir-riżultat illi stejjer. Jekk inħass madwar il-pajjiż, kif telef b'erbajn il-vot? Ir-riżultat elezzjoni ġenerali waħdu wara perjodu daqshekk qasir f'elezzjoni bikrija ifisser li allura l-Partit Nazzjonalista issa f'daqqa waħda qiegħed fi kriżi. Le, mhuwiex, assolutament. Mela, nitlob id-direttur l-ewwel wieħed li kelli, l-ewwel klieb li kelli li huwa l-Prim-Ministru li kien Simon Busuttil jitkellem ġo ta' Sannat Għawdex il-bira filgħaxija l-attivisti Għawċin. Ħa nisimgħu. Irrid nikkonferma id-deċiżjoni tiegħi illi ir-riżultat jitlob minni illi nagħmel dan il-pass. Jiena nifhem illi dan huwa pass illi intkom ma tixtiequx u jiena ta' dan nirringrazzjakom minn qalbi għax jiena llum nifhem illi jiena mhux biss kap ta' dan il-parti imma intkom daħħaltuni f'post speċjali. Intkom daħħaltuni f'darkom, daħħaltuni fil-familja tagħkom u fuq kollox intkom daħħaltuni f'qalbkom. U dik hija xi ħaġa illi jiena sejjer nozza għal ħajti kollha. Ok, mela, hemmhekk smajnieh mutos pjuttost paċifiku, pjuttost seren, pjuttost kalm. Però mbagħad ma nafx jiġri kull darba li jitkellem jibda tajjeb u mbagħad jerġa' jibda bl-attakk donnu. L-elezzjoni ma tagħtux ir-risposta, ma nisimgħu x'qal ukoll l-attivisti Għawċin. Lil Joseph Muscat nibatlu minn hawnhekk sfida u ngħidu Joseph, jekk kint vera temmen f'dak illi għad fuq l-aqda nazzjonali, biddel ir-riversja immedjatament it-transfers vendikattivi illi tajt mill-għada tal-elezzjoni. Mu veru assolutament xej.
ma nafx fejn jgħix u min jitihom dal-affarijiet. Rajtu kol complaints fuq Facebook ta' nies jgħidu li ċaqalu minn hawn hemm li ħaġa impossibbli kienet ukoll. Jiġifieri noqogħdu attenti meta nisimgħu daw xnijat, literalment xnijat. Ovvjament hekk kien hemm bżonn ta' nies jiċaqalu minn posta lieħor jiċaqalqu ma skont l-eżiġenzi tax-xogħol u l-impenji li għandhom. Però kif għattilkom, ibiddel it-ton tiegħu u issa ħanibdew kif żafżajtkom qabel ma morna l-elezzjoni meta kien hemm Claudette Pacher titkellem rigward kemm iridu noqogħdu attenti għal kull voti, kemm se noqogħdu attenti. Issa ħanibdew bil-corrupt practices dan Simon Busuttil ħan nisimgħu. Aħna m'aħniex ser naqbżu għal konklużjonijiet bla żewġ. Kull ħaġa li tasalanna li nisimgħu ser nistudjawha. Ser ninvestigawha. Jekk inħossu illi dak li jasalanna huwa serju hemm il-provi u li jista' jfisser dak li ngħidulu prattiċi korrotti bl-Ingliż corrupt practices dak ukun illegali. U nserħilkom raskom, illi sakemm inkun hawn jien kap, kull wieħed minn dawn l-affarijiet ser ninvestigaw, ser naħdmu fuqu, ser immexxu fuqu, ser naraw, illi fejn għandha ssir ġustizzja, issir ġustizzja. Issa jridhom il-provi, issa sa jaħdem għalihom il-provi, ma bel elezzjoni tajjeb li nfajru bl-addoċ, tajjeb li nfajru bl-addoċ, imma di darba jaf li għandu 40,000 vot minn taħt tiegħek. Tajjeb, li rrid joqgħod attent għall-mod kif se jagħmel għax dik it-tattika fallitlu għal kollox. Però mbagħad tkellem fuq il-valuri reġa'. Ħa nisimgħu. Hemm ċertu valuri, ċertu prinċipji illi l-Partit Nazzjonalista jagħmluh differenti u dawk il-prinċipji fil-waqt li aħna ma ġibniex il-maġġoranza tal-voti ma jfissirx li huma ħżina. U nagħmlu żball jekk naħsbu illi l-prinċipji u l-valuri li nemmnu fihom huma ħżina. Il-problema mhuwiex kif narawhom in-naħa ta' naħa l-oħra tal-Kamra tal-Parlament, il-valuri. Il-problema hija kif in-nazzjonalisti stess illi jivvutaw għall-Partit Nazzjonalista jew abbundunaw il-Partit Nazzjonalista jistaqsu x'inhuma l-valuri tal-Partit Nazzjonalista. U daw dik hija l-mistoqsija li l-problema rrid jagħmilha lill-partitarji nazzjonalisti. Għaliex jekk huwa jemmen li għandu valuri, tajjeb, valuri tajbin, irid jistaqsi allura dawk il-valuri tajbin għalfejn huma daqshekk tajbin li ħafna nies ma jażlux li votaw lill-Partit Nazzjonalista. U irid infakkar il-bieraħ filgħaxija x'għandarna intervista ma' Robert Arrigo waqt li kien ħireġ mill-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista fejn kien hemm il-laqgħa tal-eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista fejn imbagħad kien hemm il-barraġġ ta' attakki għax għall-qul bibien f'wiċċ David Tejk u għall-qul bibien f'wiċċ Ivan Bartolo żewġ kandidati prospettivi li kienu qegħdin jistennew. Però hemm ħaġa interessanti illi aħna ma forsi ma konniex daqshekk attenti l-bira biex nindunaw biha, però ħarġet ukoll fil-Gazzetta Malta Today illum. Ħa nisimgħu l-intervista l-ewwel ma' Robert Arrigo biċċa l-ewwel parti li x'għandarna l-bieraħ. Robert, mistoqsija qasirek jogħġbok. Ma tkun kemm waqgħajtu d-distretti tagħkom forsi x'kienet l-atmosfera fih dan il-Partit Nazzjonalista kif jista' jkun l-atmosfera. Deċiżjonijiet kontroversjali li jistgħu jdaħlu ċertu kandidati u jweġġgħu sentimenti ta' kandidati oħrajn ħabba l-by-election. Meta ħadd titla' miżuċ is-setti dejjem tkollok sentiment li tajt da' kollu, imma l-deċiżjoni mhix tal-kandidat. Mhux tal-kandidat. Il-deċiżjoni huma tal-eżekuttiv. Tal-eżekuttiv. Vot sigrit. Sigrit. Li jidhirlhom huma. Jidhirlhom huma. Sigrit. Distrett il-kandidat għandu jħalli. Sew l-impressjoni ta' David Tejk kienu naqra forsi nervużi fil-ħarġa tiegħu minn hawnhekk. X'jista' jkun ir-raġuni? Ma nafx ngħidlek x'qal jew dak. Jiena nista' ngħidlek li l-atmosfera kienet. Okej, no problem. Okej, no problem. Mela. L-atmosfera kienet okej, no problem. Rridu niftakru li David Tejk ħareġ minn hemm mirrabjat u bat naraw fil-Malta Today, Robert Arrigo forced to vacate 10th district seat. Kien imġiel sforzat
biex iċedi l-10 distrett li hija d-distrett l-iktar importanti għal Robert Arrigo għax kellu kien elett fuq id-disa u l-10 distrett fuq id-disa kienet jistennieh ovvjament David Take. Imma l-10 distrett hemmhekk kienet jistennieh George Pulicino li Robert Arrigo assolutament ma ridx, imma l-partit sfurzah taqsek kien sigrid dak il-vot tal-eżekuttiv mela għal il-bibin. Il-bibin fwiċ David Take u fetħuha beraħ għal George Pulicino. Issa. Interessanti jista, ikomplu joħorġu iktar affarijiet interessanti. Għanna raw din il-grafika ta' dak li jgħid l-ex-ministru Tonio Fenek li ma kontestax l-elezzjoni ġenerali u li ovvjament issa jgħat jitkellem rigward dak li jaħseb li kienu raġunijiet għat-telfa tal-elezzjoni tal-partit nazzjonista u l-lista tal-kandidati tal-partit b'dissirat interessanti li daħal koll li anarkista d-dikjarat u bekk li beda jkun estremista u kull maġab 115 il-vot u mbata għattiħor li għajt li l-partit nazzjonista ma sarx iktar id-dar tijaw iktar u li l-partit bieħ il-ruħ tijaw għal-voti insomma ċanfira tajba ħafna għal-kemm huwa maskrat f'artiklu li huwa forward looking għal-mistoqsija dwar għalxiex il-Partit Nazzjonalista hija hemm. Però mbagħad kien hemm David Take li tkellem ukoll għal darb'oħra fuq Facebook u naraw darb'oħra x'qed jintqal David Take. Hawnhekk qed jgħid illi l-uniku mod kif il-partit jista' jinbidel illi li taqbad il-barri minqrunu u li taqbad u tmexxi pratikament qed jgħid illi kategorikament splinter group ieħor ejja ħanmexxu aħna l-partit sakemm jiddeċiedu li tmexxija l-amministrazzjoni il-futur tal-partit. Però qal iktar. Għandna grafika oħra, naraw ukoll għax David Take ta' issa għal Facebook fejn qed jgħid li tbiddel il-partit, il-leadership tal-partit waħdu mhux se jagħmel l-ebda differenza biex iqassar il-differenza mal-Partit Laburista. U għal daqshekk irid numru sostanzjali ta' nies bil-mod il-mod għandhom jitwaslu sabiex jitilqu l-amministrazzjoni tal-partit. M'għandniex bżonn territorji imma għandna bżonn in-nies it-tajbin u rridu nwarbu l-arroganza. Min qed jitkellem? Imma insomma, fl-aħħar jiena nfakkar lil David Take b'dak li qal u stess ftit tal-ġimgħa ilu fl-eqel tal-kampanja elettorali u nisimgħu klimu stess. How is it possible għalonna? How is it possible? How is it possible, David Take? Li inti kont il-paladin, inti kont kuljum fuq ir-radju, ix-xandar l-odju, titkellem fuq kulħadd, minn għalik kont imħallef, prosekutur, avukat, minn kollox. Però mbagħad meta ssiunno il-partit ħala il-bib f'wiċċek. Sinjuri, sa nieħdu pawża ta' ftit minuti minn hawn ftit ieħor nirritornaw lura u nitkellmu dwar il-Prim Ministru Joseph Muscat li fi Strasburg ftit għalħin ilu għadu kif temm id-diskors tiegħu fejn hemmhekk iddefenda sem pajjiżna għall-attakk ieħor li sar minnaħa tal-membri parlamentari Ewropej Maltin minnaħa tal-Partit Nazzjonalista u li kien dibattitu instigat minnaħa tal-Partit Nazzjonalista. Ebqgħu magħna. Għalfejn Fair Deal Furniture. Amara ta' kwalità bi prezzi tajbin. Namlu deliveries immedjatament. Aktar minn 50 mudell ta' sufani f'materjali differenti. Aktar minn 25 kamra ta' sodda minn fejn tażel. Kċejjen Taljani ta' kwalità tajba b'5 snin garanzija. Kmamar ta' sodda ta' tfal made to measure. Kmamar ta' sodda maħduma lokalment b'materjal solid differenti. After sales service guaranteed. U issa l-kxejjen kollha għand Fair Deal Furniture qed jinbiegħu nofs prezz. Ma dari xi ġanika, skutta kif saqqu li għandna. Jiġri ġi ta' Silvia Bazar. Ġew, ġew. Wasalna sinjura. Idħol, idħol. Grazzi u prosit. Ma wasik salvi. Thank you. Laqna nżanżlu saqqu li. Mela le ħanini. Ġada. Issa s-sanamlu Willi. Ċempel il-ta' Silvia Bazar u ġibilna saqqu jħor. L-oġu bom daqsek. M'għandekx ħin u trid tevita traffiku? Għamel ix-xirja online fuq sparkylimage.com.mt u nieħdu ħsieb li waslulek l-ordni sa wara l-bib.
il-prezzijiet ta' Sparky Image għalik minn fejn trid u fi xejn trid. On Saturday, the 24th of June, the Malta Philharmonic Orchestra will be celebrating the end of a successful season with a Roman-themed gala concert at the Mediterranean Conference Center. Conducted by Brian Schembri and presenting 12-year-old piano prodigy Dmitry Ishkunov as soloist, the concert will showcase pieces by Berlioz, Kavaleski, Khachaturian and Respighi. Book your tickets now from showshappening.com. Offerta speċjali minn Antecopure ta' 140 friskun tal-ilma ta' 18.9 litri l-wieħed. U tieħu dispenser b'xejn tal-mishum u tal-kiesaħ. Għal aktar informazzjoni u offerti, ċempel issa fuq Freephone 800-744-22. OSS. Saqqu matrimonjali iktar lussus, aktar komdu, ta' kwalità aktar superjuri minn qatt qabel. Model duo klima oli 20 cm, latex naturali bil-latex toppers fuq iż-żewġ naħat. Prezz minn 600 euro issa għal prezz fenomenali ta' 499 euro biss. U tinsiex, raqda tajba mhux kapriċċ, imma neċessità. Parola di nonno Tommaso. Ouch! Bye! Are you sleepy, need a bed? Perfect comfort straight ahead. OSS. Comfort at its best. Nilakom għal-tini parti tal-program Piazza, kif tilkom se nitkellmu dwar dibattitu importanti li sar fil-Parlament Ewropew fi Strasburg, dibattitu li kien instigat minnaħa tal-membri parlamentari Ewropej tal-Partit Nazzjonalista. Però għadda kollox il-Prim Ministru tkellem, il-Prim Ministru defenda, isem pajjiżna. Għadda sansa nagħmlu kollegament dirett issa ma' Strasburg fejn hemm il-Membru Parlamentari Ewropew tal-Partit Laburista, Partit Soċjalista Ewropew, Mirjam Dalli. Insellimlek Mirjam. Nsellim lek Karli, lek u l-telespettaturi kolla. Mirjam, għadda kollox biċil ġejt, debattitu għadda, però xorta għadda toma li tibqa ħażina għal-fatt li f'nofs il-presidenza tagħna, suppost li sar anki fil-kampanja elettorali dan id-debattitu, però xorta għadda kien hemm dik id-doża tajjeb, dik id-doża ta' ħsara lil-pajjiżna. Karl, der evidenti li l-Partit Popolari Ewropew li tiegħu jagħmel il-Partit Nazzjonalista kellu ħsieb biss wieħed meta ressa dan il-dibattitu fil-Parlament Ewropew. Dak li għamel ħsara lil-pajjiżna u li ħammeċ isem Malta. Għaliex bir-rispett kollu li jkollok li l-Partit Nazzjonalista u l-familja politika tiegħu jippruvaw jitfgħu dubju dwar il-prinċipi legali li ħaddan pajjiżna, wieħed jibda jifhem għalfejn u x'inhuma l-ħsibijiet wara d-dibattitu bħal dan. Il-ħsieb huwa wieħed partiġġan, ippruvaw jagħmlu dan id-dibattitu qabel ma saret l-elezzjoni f'nofs kampanja elettorali għal ħsibijiet partiġġani tagħhom, mar nexxilhomx u ovvjament id-dibattitu sar issa. Però għalija l-iktar punt pożittiv Karl kien li il-Prim Ministru ingħata opportunità ikellem lill-Kamra u jressa quddiemhom il-fatti. Kienet opportunità biex il-Prim Ministru jgħid x'inhuma l-affarijiet veri x'ġara u ma ġarax versus il-ħafna allegazzjonijiet li jinkitbu fuq l-internet, ħafna allegazzjonijiet bla bażi li jinkitbu fuq il-blogs, ħafna allegazzjonijiet u insinuazzjonijiet li l-Partit Nazzjonalista u l-MPs tiegħu kienu kontinwament jirripetu fuq is-social media tagħhom u fuq it-Twitter. U jiena qed nassumi li dik kienet l-informazzjoni li kienu qegħdin jiffidjaw lill-membri parlamentari Ewropej oħra. U naħseb li Joseph Muscat irnexxielu f'din l-okkażjoni jaħtaf din l-opportunità biex iġib il-fatti quddiem il-membri parlamentari Ewropej u bilt ma l-appell tiegħu biex in-nies jagħmlu riċerka biex din il-Kamra il-rappreżentanti fil-Parlament Ewropew jagħmlu riċerka u mhux sempliċement jibbażaw ruħhom fuq allegazzjonijiet infondati li jkun qed jgħaddi u imexxi min jaqbillu jagħmel hekk.
Grazie ħafna Miriam Dalli, grazie ħafna. Stati li id-direttur jurini filmat ta' dak li huwa membru tal-Parlament Ewropew tal-Partit Popolari Ewropew Rengen midilli li huwa Ġermanis taraħ nerġa' naraħ bil-slow motion. Waraħ hemm mezzola tal-Partit Nazzjonalista ħajdur lejha biex sewwetlu jiena, sewwetlu tajjeb u biex iġib l-approvazzjoni min-naħa tagħha tal għax għadu kif tkellem u ħamt ħamba qesha aħmar nar. Umbagħad deru kol bil-wifqa ħdejn il-membru parlamentari David Casa li sana rawh iktar tard. Anzi, nistgħu forsi d-direttur jurina l-filmat ta' David Casa jitkellem fil-Parlament imbagħad naraw x'jiġifieri. Ħa nisimgħuh. L-elettorat u dan aħna nirrispettawh. Imma l-vot tal-ġimgħa li għaddiet ma jaħfirx id-nubiet tal-politiċi korrotti. It-tieni ċans tal-Prim Ministru ma tantx beda fuq nota tajba. Fil-kabinett tiegħu reġa' punta nies korrotti u li jaħslu l-flus. Issa l-Prim Ministru għandu għażla. Jew li jaqam niżel fl-istorja bħala l-Prim Ministru korrott ta' Malta, jew jista' jagħżel li jirranġa t-taħwit. Jekk jagħżel dan, jien ser inkun hemm biex ngħinu. Ngħinu jerġa' jibni reputazzjoni ta' Malta. Ngħinu jiddefendi s-settur finanzjarju tagħna. Prim Ministru, tħalli l-ħadd jattakka pereżempju l-whistleblower tal-FIU. Qegħdin hawn illum biex titolbuk ma tarmix it-tieni opportunità li għandek. Jien inħobb lil Malta. U għax inħobb lil Malta ser niqpa' niġi hawn nitkellem kontra l-korruzzjoni. Mela, dak kien David Casa. Ħad tiġġudikaw intom jekk dan il-bniedem issa biddilha ftit ta' il-verżjoni saret iktar irfinata. Però il-kontenut għadu hemm u fejn tista' qatt tistenna li David Casa qatt se jiġi biex jgħin il-Prim Ministru Joseph Muscat jew inkella jitkellem favur Malta. Jekk sakemm il-Partit Nazzjonista jibqa' fl-oppożizzjoni, David Casa fil-Parlament Ewropew sa jibqa' l-istess persuna. Mela, kollegament mal-Ministru Helena Dalli, Ministru ġida l-Affarijiet Ewropej. Sellim lek, Ministru, naf li għandek aġenda impenjata kont dejn il-Prim Ministru. Sellimilkom. Mela, inti fl-intervent tiegħek qabel ma beda jitkellem il-Prim Ministru sostnejt fuq il-fatt li l-pajjiż mexa ħafna il qudiem għal dastant dak kollu li wieħed jistenna li jara u għall-fatt li l-Prim Ministru jew il-Gvern mexxi mill-Prim Ministru Joseph Muscat daħħal sensiela ta' riġijiet li jirriformaw għal kollox il-governanza fil-pajjiż. Fil-fatt jiena kont qiegħda nitkellem hemmhekk bħala presidenza f'isem il-Kunsill u semmejt ukoll f'dawn il-ħames xhur ta' preżidenza kemm mexxejna il quddiem f'dawn l-oqsma fejn jidħol ħasil ta' flus, fejn jidħol tax avoidance u tax evasion. Ġifieri bħala presidenza aħna minna għamilna ħafna xogħol f'dan is-settur. Ovvjament kif qed tgħid inti ukoll kal bħala pajjiż kemm għamilna affarijiet, neħejna l-preskrizzjoni fuq il-politiċi, daħħalna l-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Ħadd ieħor ma jesservax. Ekku, ġifieri, le, u li ħadd ieħor kien ilu jitkellem ħafna fuq hawn qatt ma daħħala wkoll. Ġifieri hawnhekk aħna hemmhekk tkellimna kif tkellem il-Prim Ministru wkoll bil-fatti. L-affarijiet illi għamilna. Però tistajt taqra inti l-ftit MPs illi kien hemm preżenti kif tkellmu, semmejt inti David Casa, kien hemm Metzola wkoll u oħrajn xi ħbib tagħhom illi ovvjament tkellmu fuq dak illi qegħdin jgħidulhom u fuq dak li jaqraw. U fil-fatt il-Prim Ministru għamel intervent għalija fenomenali fejn kisser dak kollu illi intqal, għallhom hija nitkellmu fuq il-fatti, għallhom għax fuq il-blogs u fuq il-gazzetti, u fuq dak jinkitbu ħafna affarijiet. Għallhom jiena għandna erba' investigazzjonijiet għaddejjin, għallhom jiena nerġa' niġi quddiemkom meta jkolli l-investigazzjoni li tikkonċerna lili li tkun nistgħu niġi biha għaddejja. Laqalhom laqas irid ngħidilkom jiena emnu lili, għallhom emnu l-investigazzjoni illi saret jiena għalija kien wieħed mill-mumenti vera fejn tħossok gburi illi tajt x'Prim Ministru għandna, x'Prim Ministru illi bil-kalma kollha wieġeb
kull ma qalulu u meta qed tisimgħu ma jistax jgħaddilek dubju minn moħħok illi tgħid isma' jista' jkun għandu x'jaħbi jew jista' jkun hekk għax għallhom jiena nerġa' niġi bil-fatti imma mhux bl-ispekulazzjonijiet. Dak li jinkiteb fil-blogs, mhux dak li jinkiteb fil-gazzetta. Allura dak li tkellimt fuqu jiena. Fejn jiena tkellimt fil-ftuħ bħala kunsil sar fuq il-livell ta' preżidenza. Mbagħad warajja tkellem il-Prim Ministru fuq dak li għamilna bħala pajjiż, tkellem mhux biss fil-qasam ekonomiku ma' fil-qasam soċjal, għal aħna kulħadd ħares lejna għal aħna qegħdin l-ewwel fl-Ewropa. U mbagħad kien hemm il-mistoqsijiet mill-Membri Parlamentari Ewropej. Mbagħad għala il-Prim Ministru u wara l-Prim Ministru erġajt għalaqt jiena fisem il-Kunsill. So. Birdi kienet il-proċedura kif fidew jiena ngħid il-Prim Ministru ħareġ with flying colors, mhux għax kelli xi dubju illi sa jiġri hekk, il-Kummissjoni qalet illi Malta mhijiex tax haven. Kien hemm il-deputat parlamentari Italjan Borghezio li jrid jieħu daqqa lill-Malta l-fatt li ovvjament hu ġej minnaħa ta' fuq tal-Italja. Dik jiddispjaċini kal illi jaħasra jagħmlu dawn l-isforzi kollha. U meta qed tismagħhom jitkellmu, qed tara qed jitkellmu b'ċertu mibeda u b'ċertu aggressività għalkemm bidlu ftit it-ton illum, però tinduna inti li lan ewlieni. Tagħhom huwa li jagħmlu ħsara lill-Malta. Grazzi ħafna Ministru Elena Dalli, għilnaf li għandek ħafna impenni oħrajn iktar fil-Parlament Ewropew lejla hux hekk. Fil-Kunsill. Grazzi ħafna. Grazzi nsellimlek. Mela, ħanidu pawża għal fit minuti, niġi lura ħan nitkellmu ma' Claudette Baldacchino kif ukoll ma' Glenn Mikallef, opinjonista b'qgħu magħna. Għażel is-saqqu tiegħek minn Silvia Bazar u waħdek tinduna li għamilt tażlaq lija. Ċempel Silvia Bazar 21-666-488. M'għandekx ħin u trid tevita traffiku? Għamel ix-xirja online fuq sparklimage.com.mt u nieħdu ħsieb li waslulek l-ordni sa wara l-bib. Il-prezzijiet ta' Sparklimage għalik minn fejn trid u fi x'ħin trid. Żomm rikordju tal-akbar rebħa storika mirbuħa mill-Partit Laburista. Set ta' tliet DVDs ta' rikordju li jinkludi fihom l-aħħar mass meeting mill-kampanja elettorali li sar f'Alfar, il-ġurament ta' Dr. Joseph Muscat bħala Prim Ministru, il-mixja fit-toroq tal-Belt Valletta u d-daħla f'Kastilja, kif ukoll il-mass meeting ta' rebħa storika fuq il-fosos tal-Furjana. Dan kollu għal prezz ta' 25 euro biss li jinxraw mill-kumpless ta' wan il-Marsa. Għal aktar informazzjoni, ċempel fuq 2568-2568. L-ewwel 100 persuna li jixtri dan is-sett ta' rikordju ser jingħata CD pack extra komplimentari. Għalfejn Fair Deal Furniture. Amara ta' kwalità bi prezzi tajbin. Namlu deliveries immedjatament. Aktar minn 50 mudell ta' sufani f'materjali differenti. Aktar minn 25 kamra ta' sodda minn fejn tażel. Ċejjen Taljani ta' kwalità tajba b'5 snin garanzija. Kmamar ta' sodda ta' tfal made to measure. Kmamar ta' sodda maħduma lokalment b'materjal solid differenti. After sales service guaranteed. U issa l-ċejjen kollha għand Fair Deal Furniture qed jinbigħu nofs prezz. OSS. Saqqu matrimonjali iktar lussus, aktar komdu, ta' kwalità aktar superjuri minn qatt qabel. Mudell duo klima Oli 20 cm. Latex naturali bil-latex toppers fuq iż-żewġ naħat. Prezz minn 600 euro issa għal prezz fenomenali ta' 499 euro biss. Ċempel issa fuq 21-347-122 jew 3 għal Malta, 21-561-742 għal Għawdex. OSS, Izzward Street, il-Marsa. Thomas, wake up, Thomas! Wake up, Thomas! Selen!
Parti ora il programma Piazza in Complunit discuto da che dibattito li sar ftit al hinilu fil Parlamento Europeo fi Strasburg nel amia fi studio il Claudetta Bella Baldacchino, ex membro parlamentari europeo o Glenn Michalle fu opinionista. Signori, Claudetta, le volnet, l'esperienza tia che dibattito palda attenneito fil Parlamento Europeo fu Malta? Deja vu, propriamente, alle scine esperienzait, le vol haja. Għalli għabel nejlek xesperienzajt. Jek verament kun tħobli l-pajizek, tmur fil-Parlament Ewropew fi Strasburgu, titkellem palma tkellem il-Prim-Ministru l-lejla, infaxħar il-bżulija tal-Maltin. Ċew. Issa, inti għet li stennejtu da d-dibattitu, jien esperienzajt il-dibattitu tal-ċittadinanza b-investiment. Ċew. Il-kattiverja, għax asma fxin ċtisa t-deskrivija, ta' dakinar, Daret il-lum, reġet, minn kejja li l-poplu għera bitċar li din it-tip ta' politika. Ma jridix. Aktar minn hekk, l-MPs tal-Partit Nazzjonalista baqgħu ma talmux daw. Baqgħu l-istess grinta ta' attakki, insomma. Ekku, imma apparti minn hekk ikomplu jagħtu l-ħatab kif tgħid. Iżaħnu lill-numru ta' MPs oħrajn fil-Parlament Ewropew sħabhom. Rajna l-filmata ran kien idufu Venezuela biex ta' tajtu biżejjed. Ġifieri, hemmhekk qegħdin naraw kif tista' tgħid jew temmen dak li qal David Casa, jien jagħti hawnhekk għax inħobb il-pajjiżi u rrid niddefendi lill-pajjiżi. Kif jista' jkun? Ġifieri inti għamilta di sa tajb li ngħidu li l-programm ta' ċittadinanza b'investiment huwa l-uniku programm ħammur lura dak xi għad 2013 approvat mill-Kummissjoni Ewropea wara d-dibattitu li sar. Illum il-Prim Ministru u żmien qed jagħtina raġun u mhux qed ngħidlek għax jiena ġejja mill-istrutturi tal-partit imma qed ngħidlek għax nemmen fiha. Palma dakinhar il-Kummissjoni Ewropea tat raġun, illum dak li qal il-Prim Ministru serina ta' m'għandix dubju raġun ukoll. Għaliex il-Prim Ministru qal hemm erba' inkjesti għaddejjin jekk intom qegħdin deċidejtu li taqraw il-blogs u taqraw is-social media u segwu s-social media, stennew allura li joħorġu riżultati. U mbagħad ħanerġa' niġi quddiemkom kif jista' jkun li xi ħadd li jemmen illi dik hija l-verità, għax dik hija l-verità. U jgħidan il-diskors kollu, u fl-istess ħin għandek din l-istituzzjoni demokratika illi fl-istess ħin qed tagħmel dan il-kapital minn blogs u minn social media. Glenn, kien hemm ħaġa importanti, daw ipprotendew fl-opinjoni tiegħi illi poġġew li l-Prim Ministru Malti donnu xi Viktor Orban tal-Ungerija, li huwa il-ħmiġ tal-Partit Popolari Ewropew. Hemmhekk kont ġej inkarl, fil-fatt inti qabel użajt il-kelma instigat. Jien ngħidlek dak id-dibattitu kien orkestrat. Orkestrat parzjalment bħala retaljazzjoni għat talbit tal-grupp soċjalista li jiddiskuti l-affarijiet u l-oxxjonitajiet li jagħmel fl-Ungerija. Li jagħmel Orban fl-Ungerija. Serji, dawk serji. Orban għandu track record li ikra ħafna. Dan huwa l-istess bniedem li poġġi spalla ma' spalla ma' Manfred Weber, li kien spalla ma' spalla ma' Simon Busuttil. Weber Meta Simon Busuttil beda jgħidet li jitfannis il-ħabs. Sew. Iġri, kien hemm ċertu element ta' kolluzzjoni ngħid jiena bejn l-oppożizzjoni Maltija u l-counterpart tagħhom jew il-partner tagħhom fil-Parlament Ewropew. Bl-attentat li forsi jiġbru xi ftit punti waqt kampanja elettorali. Weber kien l-istess wieħed li kien ġi għal pars meeting tal-Partit Nazzjonalista. Eżatt, titkellem fil-mass meeting f'tas li ma meta Simon Busuttil ħareġ jgħid li għalkemm jgħid li jirrispetta s-saltna tal-liġi u rule of law li jrid jitfannis il-ħabs minna ma jkun hemm il-proċess tal-rat. Jekk tippermetti li Glenn għax segwejna l-dibattitu tal-lejla ta' wara nofsinhar. Id-diskors inbidel daqsxejn. Sewa. U kien hemm MPs illi mhux biss awguraw lil Prim Ministru għar-rebħa storika li għamel, imma faħru wkoll ir-riżultati tal-Gvern Malti. Ġifieri, dan ma jistgħux jinnegawh. U jiena ngħid għalhekk illi propju bidlu daqsxejn id-diska u l-kanta li jiena illi ppruvaw jattakkaw biha. Qabel id-dibattitu, l-Prim Ministru twitja li Malta reġistrat żieda ta' 6% fl-impigi fl-ewwel kwart ta' din is-sena stess li kienet l-ikbar żieda fl-Unjoni Ewropea kollha u l-aħjar performance fl-istorja kollha ta' Malta.
aktar minn hekk kienet showcase għall-poplu Malti Wawċi, il-diskors tal-Prim Ministru semma child care bxejn, semma l-inizjattivi li ħa. Għal isma' ħna m'aħniex pajjiż li ngħixu biss bil-gaming. Għal aħna għandkom iċ-ċippa tal-mobile u sfaw il-mamula ħarkir koppa hawnhekk biċin tagħna. Jiġri dan juri kemm verament il-Prim Ministru għandu għall-qalbu lill-pajjiżna u verament iħobb lill-pajjiżna u ħaddim Malti iktar minn kollox, jiġifieri mhux għax aħna għandna l-konnotazzjoni ta' ħaddim għax taħseb li kulħadd waħaddim. Jiġifieri aħna kull min jagħtaw hawnhekk waħaddim, jiġifieri u dan li jaspira jagħtini fiduċja għal ħames snin li ġejjin fejn il-Prim Ministru m'għandix dubju li se jkompli jaħdem biex jiġib il-qudiem l-interessi tal-familji Maltin Wawċi. Ftit qabel kien hemm tweet oħra wkoll tajba ħafna. Il-Prim Ministru tweet ja dal-għodu li matul leġislatura waħda dal-gvern irnexxi li joħloq impjieg daqs kemm inħalqu fit tliet leġislaturi ta' qabel f'daqqa, mhix gura f'daqqa. U dak turik ir-riżultati li ġab dal-gvern għall-pajjiż. Direzzjoni, forsi se tibgħat il-filmat tad-diskors tal-Prim Ministru silta minnha fi Strasburg illum. One of the first bills which we presented as a government was that which removed the time barring that existed on acts of corruption by politicians and those holding public office. We were the first government in Malta that introduced such legislation, which will hold all politicians and public officers to account, not only today, but throughout our whole lifetime, should any shred of evidence crop up linking any politician, past, present or future, to acts of corruption. As such, no politician will be able to escape the long arm of justice throughout lifetime. I believe this is a unique piece of legislation at EU level. Mela kien il-Prim Ministru Joseph Muscat fi Strasburg illum wara nofsinhar. Mela, konklużjoni ta' dan, ovvjament issa disperaw li għal żmien twil m'għandniex għalfejn ikollna nerġgħu immorru niġġieldu għal pajjiżna fil-Parlament Ewropew jew istituzzjoni toħrajn Ewropej. X'taħseb? Nittama l-elezzjoni llum l-Oppożizzjoni ħadita, jiena tisma' l-Prim Ministru jitkellem. L-istat li kien il-pajjiż fih 4 snin ilu qabel ma kien hemm l-ewwel leġislatura. Illum il-ġurnata għandna l-liġi tal-finanzjament tal-partiti, għandna l-whistleblowers act, għandna l-kodiċi issa fuq il-membri parlamentari. Naħseb persons of trust. Jawgura tajjeb għaż-żmien li ġej. Kludek? Il-Prim Ministru għamela ċara għal isma' ħafna mill-attakki u l-kritika u l-mistoqsijiet li għamiltu it-tweġib tagħhom huma riżultat ta' gvernijiet nazzjonalisti ta' qabel. Jekk kien hemm pereżempju lejġi li qed jiġi attakkat illum il-ġurnata dan kien maħtur minn amministrazzjoni nazzjonalista qabel il-leġislatura li għaddiet. Semma lil Bannister ukoll li kien maħtur qabel, ġiri dan huwa frott però aħna rajna li nistgħu naħdmu nistgħu inżommu lil dawn in-nies għaliex huma nies li jistgħu jmexxu l-qudiem. Imma aktar minn hekk il-Prim Ministru mar biex inaddaf il-ħmieġ li ħalla Simon Busuttil. Iktar minn kollox ukoll tajjeb li nriflettu ftit u ngħidu isma' il-poplu Malti Wawċi wera biċ-ċar fl-elezzjoni ġenerali li għaddiet illi din it-tip ta' politika ma jridix. Issa jekk il-Partit Nazzjonalista jrid ikompli joqgħod. Imbagħad irid iħallas il-prezz ieħor ukoll. Il-prezzu ħajkun għoli ħafna. Ħafna għola minn l-40,000 vot. Differenza. Mela, jiena ringrazzja l-Klodeta Bella Balda Kino u l-Glen Mikallef, però qabel ma ntemm din il-parti tal-programm xtaqt li tisimgħu l-interventi li saru mill-deputati parlamentari Ewropej tal-Partit Laburista wkoll li huma Dr. Alfred Sant li huwa kap ta' delegazzjoni u Marlene Mizzi. Members of this Parliament wishing to criticize the Maltese government might say it has adopted policies with which they disagree. Yet, under Dr. Muscat's administration, the Maltese economy has reached unprecedented growth rates at the top of the EU league. It is delivering prosperity to all segments of the Maltese population. Reforms have been implemented very quickly. On social liberalization, on LGBT rights, on access to education, the reduction of poverty, progress has been rapid. The government has declared it will correct for any mistakes made. Critics of the Maltese administration have no basis to claim that the rule of law is being undermined. Dan id-dibattitu li qatt ma issu sar u instigat biss għal skop partiġjan bi ħsieb li mmina x-xogħol tal-Gvern Malti u jtebba isem Malta.
qed niddiskutu affarijiet ta' stat demokratiku li messhom jiġu indirizzati internament u mingħajr intil. Qed niddiskutu wieħed mill-istati membri li l-aktar għamlu suċċess ekonomiku fejn id-demokrazija u r-rule of law qatt ma kienu dubjużi waqt li għall-Panama Papers hemm il-Panama Committee. Id-dibattitu tal-lum u biss skuża miskina biex din il-Kamra tinkludi agenda partiġjana ta' nies li kull meta tkellmu bi skop li attakkaw il-Gvern għamlu kemm setgħu deni lil pajjiżhom, speċjalment waqt li Malta għandha l-Presidenza. Nies li stqarru li jistħu li huma Maltin. Għadi kienet Marlene Mizzi smena u koll l-ex Prim Ministru Alfred Sant. Nistaw nalqu l-parti politika u nitkellmu fuq ħaġa kompletament differenti. Nitkellmu fuq is-sajf u fuq il-fatt li aħna l-Maltin li għandna tendenza li nkunu pjuttost għażenin li ma niċċaqalqux u għalhekk ikollna ovvjament il-problemi fis-saħħa tagħna b'dak li għandu x'jaqsam mal-obesità fost l-oħrajn. U hemm inizjattiva li issa ma nafx li ma sena daħlet fija, imma jisema Summer on the Move organizzat minn Sport Malta. Dan huwa Summer on the Move, il-fuljett u nilqa' miegħi fl-istudio lil waħda mill-aħjar ambaxxatriċi li għandna l-Atletika Maltija li hija Charlene Attard, head coach, u Robert Portelli, head of programs. Charlene Attard, inti waħda mill-aħjar spinters tiegħu. Kont, kemm issa sekk inti? Eja l-sija. Għazin, għaxkont vera atleta tajba. Mela, xorta te pamba xatiċi tajba. Xorta. Mela, Summer on the Move 2017. Li ma sena għet nitkelmu issa? Li ma edizzjoni? L-14 sena. 14? 14 sena. U għaw kem trid sport, se? Ija, għanna 55 disciplina sportiva li ovvijament mifruċa fuq ċentri differenti biex kem jista jkun nkunu viċin ta' kolħattu. Ġifiri, biex nkunu ċari, dal-program meta jibda? Għanibda minn hekk. Jibda fl-10 ta' Lulju. Fl-10 ta' Lulju, titkellmu dwar tliet ġimgħat oħra. Tliet ġimgħat oħra, però nisa dominċa fiċ-ċans li japplikaw u xek. Daw minn fejn jistgħu jiġbruhom daw l-applikazzjonijiet. Jew mill-kumplessi sportivi ta' Sport Malta, jew kellha jistgħu japplikaw online fuq il-website tal-Sport Malta. Ok, mela tista' tapplikaw imma qed naraw il-filmati għaddejn da diversi attivitajiet li għaddejn li hemm kemm għażar kemm akbar. U xek, Charlene. Ekku, kif tistgħu ssibu hawn ħafna kumplessi differenti. Ma Malta kollha u f'kull post hemm attivitajiet fl-istess li hemm tfal hemm ukoll għall-adulti. Xi waqt li jkunu qed jagħmlu l-ġenituri u t-tfal jkunu qed jagħmlu fl-istess ħin. Huma varjati dawn id-disciplini, hemm mhux biss l-atletika iżda hemm on the move literalment ta' salgħu hemm kollox. Ħafna sports bħal snooker, karting. U daw miflu sa fil-għaxija hemm programmi? Għandna fil-ħodu program li jkun normalment jew tliet sigħat jew sitt sigħat, speċjalment għall-ġenituri li jaħdmu. Ġifieri t-tfal hemmhekk ikollhom program bi sport varjat. Jew tella fil-għaxija jkunu sessions ta' sija u jażlu sport speċifiku. Jkunu mit-tnejn sa l-ġimgħa ġifieri literalment mid-disa ta' l-ġimgħa. Naraw hawnhekk anke akbar li jista' għandha. Hawnhekk qed naraw anke iktar minn ġifieri għall-anzjani, ġifieri l-idea tagħna hija li apparti mat-tfal jiġu mal-ġenituri u l-ġenituri kunu attivi, anka f'dal każ jiet anka n-nanniet jistgħu wkoll ikunu attivi fil-ġifieri. Ġifieri kull ġenerazzjoni. U dis-sena wkoll kabbarna l-programm il-parent and child, ġifieri anka tfal ta' sena, sena sentejn u tliet snin jistgħu jagħmlu attività bħalhom, ġinnastika u ħiliet bażiċi. It-tfal flimkien mal-ġenituri. Daw bil-ħlas? Huma ħlas, ġifieri huma minnu huwa sussidjat. Sewa? Proprju għall-iskop li kemm jista'. Ovvjament huwa marbut mat-tip ta' disciplina li taħselu xejn. Eżatt, ekku. Interessanti. Xi kemm nies jipparteċipaw fihom dawn l-affarijiet? Saldet il-biżna 7,000 parteċipaw. 7,000? Eżatt, kien li għaddiet. U r-raġuni kienet li m'għandniex iktar spazju fejn l-aktar nies, ġifieri hija xi ħaġa tajba, però dis-sena żidna anke l-ħinijiet, ġifieri fejn qabel konna nispiċċaw fis-seba' u nofs, issa għandna sessions li anke jispiċċaw fis-disa' u nofs ta' filgħaxija, ġifieri. Insomma, sajf Malti huwa. Eżatt, eżatt, nagħmlu użu mill-faċilitajiet litteralment kemm nistgħu. Charlene, inti mill-esperjenza tiegħek bħala atleta, eċetera, u jiena fl-introduzzjoni tiegħi qed li ovvjament aħna bħal-Maltin għandna tendenza li nkunu pjuttost għażenin. Jew niklu ħafna ma nagħtux każ dak li tniklu ovvjament imbagħad ma' żmien nibdew inrabbu xejn ta' żaqna, nibdew inkunu iktar għażenin milli qatt konna. Però inizjattivi bħal dawn għalfejn huma importanti. Ara l-edukazzjoni qed tiżdied fil-bżonn ta' eżerċizzju, ġifieri anke żgħażagħ u tfal, anke l-ġenituri qed jippuxxjaw anke l-tfal tagħhom biex jagħmlu. Importanti ovvjament tas-saħħa u anke biex jieħdu break anke żgħar, aħna nużaw ukoll anke l-ħinijiet
anka l-adulti, anka jibqaw tarta waqt li jem tatfal ukoll, biex huwa break għatnejluma. Sija, sakemm tistenni jom jwaffart li ħafna biex tiġi u tgħin lilek fiżikament, mentalment. Flomini tiegħek, il-kultura qiegħda tinbidel, tinbidel tibda mit-tfal jew iktar lissa l-ġenituri jew l-adulti ha. Dak li deħlin jaqbżu l-20 sena mbagħad 30, 40, 50, hemm tendenza li hemm bidla fil-kultura li qed jitlu għalihom dawn l-inizjattivi. Ara, hemm żewġ personalment hemm żewġ aspetti. Hemm wieħed li dieħel minn ġol iskejjel għax fejn qabel l-isports kien meqjus. Bħala suġġett inqas minn ħadd jew qed jibda jgħid. Veru, huwa fatt. Jiġifieri hija fatt li kulħadd tgħix. Kulħadd moħħu fil-matematika, fil-Ingliż, u fil-lingwi mbagħad l-isports huwa jħallih. U llum ġurnata dawk in-nies li laħqu għexu dik l-epoka qed jindunaw li l-isports huwa bżonn li l-eżerċizzju mhux ġast sports insieb bħala competition imma ġast physical activity huwa importanti u fil-fatt qed naraw in-numri fl-adulti u kolet jizdit. Issa, ovvjament, dawn ikunu immexxin minn sta esperjenza, ovvjament, minn mhuwiex imdorri għamel eżerċizzju jidħol għalija hemm ċertu riski mediċi wkoll. Però il-coaches tagħna huma ħareġa apposta illi anke t-tip ta' eżerċizzi li jagħmlu qabel ma jagħmluhom ħajkun hemm assessment fuq il-parteċipanti kollha u kemm jista' jkun qed nagħmlu l-attivitajiet li jkunu mixed ability, jiġifieri fi klassi waħda jista' jkun hemm abilitajiet differenti, ovvjament fejn jidħol fitness speċjalment tal-adulti, jkun hemm il-riskju kif qed inti li jkun hemm xi ħadd li forsi kien ilu jieqaf għall-numru ta' snin, hemmhekk ikun hemm anke taħdidiet anke direttament mal-coach biex ovvjament aħna ġieti li nagħmlux ħsara. Eżattament, eżattament. Mela, hawnhekk għandi l-application form biex infakru lil telespettaturi tagħna jistgħu jniżluha mill-sit tal-Sport Malta, Summer on the Move, fejn imbagħad għandek il-lista ta' disċiplini, kemm hawn disċiplini bejn wieħed u ieħor? 55. 55 disċiplina differenti u hemm fejn postijiet mela għandek ħalkirkop. Għandek il-mosta ta' għali, raba ta' għawdex, għax importanti, raba ta' għawdex, xorta u koll, u għem tal-roq l-sports kompleks, un bat għandek ta' għali, s-ġiwi, melliħa u l-kottonera. Program vast immens. Ekku, l-iskop ta' għawal kem jistajku, għadajtek ħatma jkollu skuza għalfej ma' għamen ġej fis. Le, ma' din, inizjattiva tajba, inizjattiva nazjonali, jgħin għatma rajt għamkin. Jġifiri fl-ebda pajis jħor, d-tizisti pajis jħor għajndi. Propriment, konna voluti s-sana ta' qabel konna voluti fi proġett Slovenija fejn aħna samna din l-idea u bdew sana ddiet l-Slovenija. Xarlin, fidejk biex konkludu l-appell tiegħek il-Maltin biex ikkonkorru għal Summer on the Move. Dan is-saj fejn ħani ċaqalqu. Mela, jew ħani ċaqalqu flimkien tistgħu taraw l għandna ħafna sports differenti, disċiplini differenti ma' Malta kollha, fil-komplessi kollha, fil-lodu fil-għaxija, allura m'hemm skuża Mewġ skuża biex ma tkunux tistgħu tagħmlu naqa' eżerċizzju fiżiku. Mela, fadlu tliet ġimgħat biex tibdew il-closing date meta huwa? Il-closing date issa m'għandix ħana nibqgħu naċċettaw sewwa sakemm jintlew il-programm, però ċertu programmi diġà qegħdin jintlew. Moħħkom hemm sinjuri. Summer on the Move 2017. Mela, jiena ringrazzja lil Charlene Attard, head coach tal-programm u head of programs Robert Portelli, grazzi ħafna tal-lu kontu magħna. Jiena ma fadalli xejħlif li nikkonkludi l-programm għal-lejla u nġedded l-appuntament għal-għada fis-sitta u nofs għall-programm ieħor minn ftit ieħor, ovvjament l-appuntament huwa dejjem sa Grosant għandna l-One News. Saħħit.